Illum il-budget li supposti wieġeb għal bżonnijiet u tħassib tan-nies u fuq xi huma mħassbin in-nies kif joħroġ ukoll minn stħarriġiet tal-fema pubblika. In-nies qed jinkwetaw fuq il-pagi u l-pensjonijiet baxxi għax kemm ilu dal-gvern dawn naqsu b'mod reali kif jikkonfermaw ċifri tal-gvern stess u anke tal-Unjoni Ewropea. Billi naqsu l-pagi u l-pensjonijiet żdied ukoll il-faqar bl-eluf. Qed jinkwetaw fuq l-infrastruttura għax it-traffiku sar kriżi u pjaga nazzjonali. L-Air Malta tkompli turi gvern inkompetenti. Qed jinkwetaw fuq il-kwalità tal-ħajja titbaxxa bil-qerda ambjentali. L-ispekulazzjoni qed tixrob miljuni kbar flok dawn ikunu investiti b'mod produttiv. Il-korruzzjoni wkoll problema ekonomika għax il-miljuni sejrin fil-kontijiet u l-kumpaniji segreti ta' Kastilja fil-Panama u f'Ubit tal-Qalba. Fejn messu investa 360 miljun euro l-gvern flok f'garanzija lil power station privata u evidentement korrotta. Dan hu li qed jinkwetaw fuq in-nies, illejla nistennew is-soluzzjonijiet.